Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Malta temmen fl-importanza tal-paċi u fis-soluzzjonijiet diplomatiċi għal konflitti. Dan intqal mill-Prim Ministru Roberta Bela waqt li jinsab fi Brussell għal summit informali tal-Kunsill Ewropew li jiddiskuti d-difiża Ewropea f'kuntest tal-gwerra fl-Ukrajna u l-Lvant Nofsani. F'kummenti mal-medja il-Prim Ministru tkellem dwar kif pajjiżna jirrispetta n-newtralità li jimnaqxa fil-Kostituzzjoni tagħna. Hawn semma kif Malta tgħin finanzjarjament fil-European Peace Facility waqt li jenet ukoll l-Ukrajna f'affarijiet li mhumiex letali. Aħna bħala pajjiż aqqas nistgħu ngħidu li għal kollox laqqas imma il-messaġġ irid ikun wieħed ta' rispett assolut lejn il-difiża lejn il-politika speċifika tad-difiża ta' pajjiżna. U nieħu pjaċir li anke fl-ittra li bagħat il-President Costa għamilha ċara u rrefera illi kwalunkwe diskussjoni tittieħed fil-kuntest tad-difiża tal-politika ta' difiża partikolari ta' ċerti stati membri. Qed jirreferi għalina hemmhekk. Il-Prim Ministru Malti tenna l-importanza d-diskussjoni fuq il-paċi trid tkompli fil-fora internazzjonali fosthom fil-Kunsill Ewropew. Dan fil-waqt li rridu nirrikonoxxu li Malta mhix maqtuwa u protetta kompletament mir-realtajiet li qed jiġru madwarna. Naħseb li kieku kellna nieħdu dik il-linja kieku llum jiena kelli nitkellem b'dan il-mod jew ma nipparteċipax f'din id-diskussjoni ma nkunx qed inkun realistiku. Dak forsi kif jaħsbu ħafna li pajjiżna qatt ma jista' jintlaqat minn dak li qed jiġri madwarna ma' realtà mhijiex dik